L-ewwel kuntatti tiegħi direttament mal-ħajja f'Għawdex kien meta jiena kont nistudja Ġerusalemm u ktibt, jiġifieri dan huwa 45 sena ilu, u ktibt l-ewwel artiklu tiegħi għall-ħajja f'Għawdex u semmejtu Il-Miliet f'Betlem. Batt miegħu xi ritratti, dakinhar konna għadna bil-postcards u naturalment ġie ppubblikat. Imbagħad ktibt it-tieni artiklu li kien jitratta ir-randan u s-sem tal-patrijiet li jkollhom f'Ġerusalemm u fl-inħawi tagħha fil-postijiet sagri, u t-tielet artiklu kellu x'jaqsam ma' nżul l-Ispirtu Santu u l-orfa fejn kien hemm miġburin l-Apostli. Meta rritornajt Għawdex, l-editur ta' dak iż-żmien li kien Don Anton Dimek, Alla jaħfirlu, sabni u informani kemm dawk l-artikli li jiena kont batt minn Ġerusalemm intlaqgħu tajjeb. Għal raġuni, u hawnhekk huwa wieħed jifhimha, 45 sena ilu li kien materjal kollu kemm hu ġdid u kien ta' informazzjoni kbira. U kienet xi ħaġa li tat perspettiva lil ħajja f'Għawdex illi ftejt ġurnali u pubblikazzjonijiet oħra kienu setgħu jippubblikaw mill-art imqazza. Meta imbagħad irritornajt wara l-istudju tiegħi lejn Għawdex, il-mibki l-isqof Nicole Kawki ħatarni bħala s-segretarju tiegħu fejn għamilt aktar minn 7 snin u nofs naħdem miegħu. U nista' ngħid bil-provi li waħda mill-preokkupazzjonijiet kbar li kellu dan l-isqof kienet invenzjoni purament tiegħu, illi kull xahar kien jippubblika dawk li aħna nsejħulhom l-atti tal-Kurja. Jien għandi kopja tagħhom hawnhekk illegati sa mill-ewwel ħarġa, in-numru wieħed illi ħarġu fl-1977. Dawn l-atti tal-Kurja kienu jinformaw kull xahar ma' kull ħarġa f'Għawdex id-dokumenti prinċipali tal-Knisja, iċ-ċirkularitajiet li jikteb l-isqof Kawki, ir-regolamenti li kienu jiġu pubblikati għal laqdiet partikolari, informazzjoni oħra. U allura l-isqof Kawki kien ikollu jiġbor il-materjal aħna ngħidulu biex bih joħorġu dawn l-atti li kienu jikkonsistu madwar ġeneralment 14 paġna ippubblikati li biex tippubblikawhom kull xahar trid taħseb u tistinka u tara saġġejb biex inti jkollok x'tagħmel. Allura hawnhekk dan il-mod flimkien mal-ħeġġa kbira li huwa kien ikollu biex il-ħajja f'Għawdex tieħu dejjem iktar promozzjoni qawwija u niftakar mhux darba 2 u 3 fil-laqgħat tal-kappillani li huwa kien jagħmel kien iħeġġiġhom biex huma jgħidu lin-nies ħalli jixtru u jabbunaw fil-ħajja f'Għawdex. Barra dan huwa stess innifsu kien jippubblika diversi artikli. Allura f'dan il-kuntest jiena mbagħad lili għenni xprunani biex jiena wkoll mill-ħażna biblika tiegħi għax jiena hemmhekk huwa s-suġġett prinċipali tiegħi, jiena wkoll nibda nikteb u nippubblika f'din ir-revista tagħna L-Awċejn. U għalhekk kif għadni sal-ġurnata tal-lum, kultant it-telefonati tal-editur Francesco Pio ma jonqsux biex nibatlu il-materjal, allura għadni nagħti is-sem tiegħi sabiex dan il-materjal jiġi fidejn in-nies minn tagħna. U minn hawnhekk allura jiena nħoss li nirringrazzja l-edituri kollha u l-daw kollha li jagħtu sem f'dan il-pubblikazzjoni ta' kull xahar illi hija ta' minjiera informattiva għalina L-Awċejn. Tapprezza ħaġa mhux meta tiġik id-dar, imma tapprezza meta jibda jgħaddi żmien minn fuqha.
Meta llum tiftaħ in-numri li ġew pubblikati tal-ħajja f'Għawdex u tinduna kemm ikun fihom materjal minn diversi kittieba differenti, tinduna kemm għandek tagħmel kuraġġ biex tkompli tippubblika u wkoll biex tixtri dan il-perjodu ta' kull xahar. Għalhekk nawgura u nkompli nħeġġeġ il daw kollha li direttament jew indirettament huma u għandhom x'jaqsmu ma' din il-pubblikazzjoni biex din il-pubblikazzjoni mhux biss tiġi tentazzjoni li tieqaf imma nkomplu nollula il-livell tagħha u nkomplu wkoll nsibu aktar qarrejja minn din il-gazzetta minn Għawdex prinċipalment għall-Awċin. Grazzi.